Permessi ta' residenza li setgħu ingħataw fuq informazzjoni inkorretta jew dokumenti folots se jkunu revokati. Ikkonferma dan iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Identity Malta, Joe Vella Bonnici, meta mistoqsi dwar każ li spiċċa l-Qorti dan l-aħħar. Każ fejn riżultat investigazzjoni tal-Pulizija tressaq il-Qorti l-Awditur Joe Sammut b'akkużi ta' reġistrazzjoni ta' kumpaniji fittizji biex persuni Libjani jiksbu permess ta' residenza f'Malta. Vella Bonnici żied li minn barra revoka ta' dawn il-permessi, Identity Malta se tkun qed tieħu passi oħra skont dak li jirriżulta mill-investigazzjonijiet tal-Pulizija u sentenzi li tista' tagħti l-Qorti. Kienu propju sistemi li introduċiet fl-aħħar xhur it-tmexxija ta' Identity Malta li waslu biex l-Aġenzija setet tidentifika każi ta' abbuż. Għaldaqstant Vella Bonnici ddeskriva l-kritika li l-Aġenzija baqgħet siekta dwar każi ta' abbuż bħala infondata. Filwaqt li tenna li bħalissa Identity Malta qed tħares lejn il-permessi li nħarġu biex tara ssib x'każijiet ġodda. Kien spjegat ukoll kif l-applikazzjonijiet tal-permessi ta' residenza jgħaddu mill-Korporazzjoni għax-Xogħol u t-Taħriġ, l-Uffiċċju tal-Immigrazzjoni tal-Pulizija u awtoritajiet oħra qabel ma jinħareġ il-permess mingħand Identity Malta, għalkemm din tal-aħħar għandha responsabbiltà aħħarija.